F'dibattitu dwar l-estimi finanzjarji għal Ministeru tal-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol, il-Ministru Byron Camilleri ħabbar li ftit ġimgħat oħra se jiddaħħal is-servizz tal-Panic Alarms li se jintużaw mill-vittmi ta' vjolenza domestika. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li dalwaqt il-Parlament jibda jiddiskuti l-liġi tal-electronic tagging u semma kif minn ħabs mifquh bid-droga imxejna għal sistema korrettiva bbażata fuq id-dixxiplina u riabilitazzjoni biex tista' tiddaħħal din ir-riforma. Tkellem dwar it-twaqqif tal-Aġenzija għall vittmi tal-Kriminalità u ħabbar li biex jiġu mejjuna aktar se jiddaħħal servizz ta' WENTS li jinkludi childcare u trasport lil vittmi bi sfidi ta' mobilità biex jagħtu x-xhieda tagħhom. Dwar is-sigurtà f'Malta l-Ministru Camilleri qal li waqt li 20 sena ilu popolazzjoni ferm inqas kien hemm 45 każ ta' kriminalità għal kull 1000 persuna, is-sena l-oħra b'ekonomija ikbar u bżieda qawwija fit-turisti, ir-rata niżlet għal 30 rapport għal kull 1000 persuna. Qal li dan seħħ b'strateġija li taħdem fuq il-prevenzjoni u b'korp tal-pulizija qrib il-komunità. Ħabbar li ftit ġimgħat il-pulizija tal-komunità se jkunu mal-pajjiż kollu u magħhom il-Patrol and Community Support Officers li qal kien hemm numru sabiħ li applikaw għal dan ir-rwol ġdid. Qal li hemm differenza kbira fil-mod ta' kif il-Gvern u l-Oppożizzjoni jħarsu lejn il-korp għax waqt li l-Gvern irid il-pulizija barra man-nies fit-toroq, l-Oppożizzjoni għadha bl-idea ta' pulizija ta' 30 sena ilu bil-pulizija reattivi jistennew ir-rapporti wara bank fassa. Qal li l-investiment fil-korp se jkompli jsaħħaħ b'30 vettura ġdida għall-arajju u 40 għall-ispetturi tal-investigazzjonijiet. Dwar il-protezzjoni ċivili qal li waqt li l-Partit Nazzjonalista kien tom għodda u l-biss second hand, dan il-Gvern tom fire suits u immersion suits ġodda għal aktar kumdità u sigurtà. Qal li l-armata għaddiet minn trasformazzjoni sħiħa u waqt li tejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema kollha tal-korpi dixxiplinati, l-Oppożizzjoni pruvat titfaħħom il-ħabs bi kwerela. Dr. Camilleri qal li dalwaqt se titħabbar riforma kbira l-konsultazzjoni dwar il-migrazzjoni tax-xogħol. Qal li din se ssaħħaħ il-protezzjoni tal-ħaddiema, tassigura li jiġu biss fil-pajjiż dawk li hemm bżonn u tippremja u tinċentiva kumpaniji li jżommu u jħarġu lil ħaddiema. Il-kellim nazzjonalista l-intern is-sigurtà u riformi Darin Karabot qal li mill-2018 sal-lum kien hawn 12 il-vittma ta' vjolenza domestika u femiċidju. Allega li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà prova jwaħħal vittma ta' femiċidju li qal m'għamlitx rapport tal-assessjar tar-riskju. Dr. Karabot qal li s-sitwazzjoni tal-Kummissarju mhijiex tenibbli u l-kariga tiegħu ma kellix tiġġedded paga li qal qiegħda 107,000 euro. Dr. Karabot qal li fl-aħħar ġimgħat kien hemm każi fejn il-pulizija daħlu jarrestaw nies bi żball fosthom mara anzjana. Qal li l-korp għandu jingħata iktar riżorsi u sostna li s-sena l-oħra saret il-weda tal-pulizija fil-komunità li qal il-Gvern reġa' semma għax qal li ma wettaqix. Qal li mill-2018 sal-2023 daħlu 755 uffiċjal fil-korp u irtiraw 738. Fejn jidħlu rapporti dwar abbuż finanzjarju qal li wieħed minn kull 1000 persuna biss tirrapporta. Sostna li fl-Akkademja tal-Korpi hemm nuqqas ta' speċjalizzazzjoni fit-taħriġ tal-uffiċjali u qal li fl-aħħar sentejn kien hemm żewġ riżenji fis-sena mill-Akkademja. Dwar il-ħabs, Dr. Karabot qal li hemm bżonn li jissaħħu l-kundizzjonijiet tal-gwardjani u trid issir analiżi tan-numru ta' riċedivi għax qal li dik iturija tal-falliment tas-sistema. Dwar il-barranin fil-ħabs qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li dawn għandhom jingħataw proċess ġudizzjarju f'pajjiżna imma fejn hemm lok jiskontaw sentenza f'pajjiżhom. Dwar il-protezzjoni ċivili, Darin Karabot qal li l-Partit Nazzjonalista se jaħdem biex itejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Staqsa jekk fid-dawl tal-bini qoli dejjem jiżdied fil-pajjiż għandniex it-tamir adattat għal sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Qal li fost id-disa l-ikbar beżat tal-poplu Malti hemm l-ammont kbir ta' nies li hawn fil-pajjiż u l-korruzzjoni.